Liema Ksisa huwa l-President il-ġdid tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Da wara li s-Sibt waqt laqgħa ġenerali annwali il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ ħatar kumitat eżekuttiv ġdid filwaqt li approva x-xogħol tal-Kunsill għas-sena li għaddiet kif ukoll ir-rapport finanzjarju. NetNews kellem ma' Liema Ksisa fejn qalilna xi jfisser għalih dan l-irwol. Għall-ewwel darba f'7 snin il-KNZ kellu elezzjoni għall-Kumitat Eżekuttiv, mhux tal-li hekk tal-li kellna l-iktar attendenza għall-AGM li kien hemm dal-aħħar 6 snin, ġifieri kellna madwar 30 għaqdiet membru kollha preżenti, onorat kemm dal-għaqdiet membri kif ukoll bl-appoġġ li wrew il-kandidati l-oħrajn eletti. Il-bidliet li saru għax-xogħol tal-Kunsill saru bilan li jissimplifikaw il-kompetenzi tal-Kumitat Eżekuttiv sabiex ikun jista' jaħdem mod iktar effiċjenti mal-organu tad-direttorati li għadu kemm ġie maħluq bilan li jiffaċilita aktar kompetenzi teknokratiċi fil-Kunsill. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ kompla jispjegalna iktar dwar x'qed jittama li joħroġ mix-xogħol tal-Kumitat il-ġdid. Irridu noħolqu pjan ta' ħidma għas-sena li ġejja fejn ser nkunu qed niddiskutu kemm bejnietna kif ukoll mal-għaqdiet membri tal-Kunsill biex naraw eżatt il-viżjoni tal-għaqdiet kollha, l-viżjoni tagħna bħalissa membri eletti eżatt x'inhi. Primarjament nixtieq niffoka l-aktar fuq iż-żgħażagħ emarġinati. Apparti li Liema Ksisa fl-irwol ta' President, il-Kumitat Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ issa hu ffurmat ukoll minn Selin Talbot bħala Viċi President u Kristina Filletti bħala Segretarju Ġenerali. L-irwol ta' Uffiċjal Finanzjarju issa hu okkupat minn Mike Borch, filwaqt l-irwol tal-Uffiċjal għar-Relazzjonijiet Pubbliċi ġie fdat għand Jacopo Baldacchino. Veronika Sintnik se tokkupa l-irwol ta' Kummissarju għas-Servizzi taż-Żgħażagħ, Nigel Caruana Uffiċjal Internazzjonali, Gianluca Vella nħatar Uffiċjal Nazzjonali u Jacob Kallus ħal irwol ta' Uffiċjali tal-Avukatura. Dawn inħatru fil-karigi tagħhom wara li l-Bord tal-Kontroll irċieva 15 nomina għal Kumitat Eżekuttiv il-ġdid u għalhekk saret elezzjoni fejn total ta' 29 għaqdiet membri kienu eliġibbli għal vot. Appena kienu konfermati dawn il-karigi l-ġodda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech awgura li Liema Ksisa u l-Kumitat il-ġdid tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ filwaqt li ħeġġiġhom biex ikomplu bix-xogħol favur pajjiż aħjar għaż-żgħażagħ.